Joseph Muscat kien fuq net tal-qarnita mafjuża li mexxiet id-din tal-isptarijiet bl-eks-Prim Ministru deskritt bħala il-mandat ta' dawn ir-reati serji. Ex-qar il-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina meta ppreżenta lill-medja il-provi li ħarġu mill-inkjesta Vitals, tant illi issa hemm evidenza li torbot lill-akkużati ma' din il-frodi enormi. Fil-konferenza tal-aħbarijiet sar appell qawwi biex jiġu appoġġjati l-istituzzjonijiet li qed jaħdmu biex toħroġ il-verità. Intqal ukoll illi Robert Abela kien ilu jaf mill-2021 li hemm din il-frodi u xorta bqa' jimpala il-miljuni. Bin-notar Aquilina jgħid li din l-istorja hija teba ta' diżunur mhux biss fuq il-Prim Ministru ta' pajjiżna iżda anke fuq il-Kummissarju tal-Pulizija. Fil-fatt Robert Aquilina saħaq li din il-konferenza kellha ssir mill-Kummissarju tal-Pulizija, però Angelo Gafà abdika minn dmirijietu. Suppost il-konferenza tal-ħabariet li għadna kif għamilna suppost tagħmilha il-Kummissar tal-Pulizija fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Suppost tagħmel crime conference li fiha lejliet li jibdew dal-prosekuzzjonijiet bla preċedent f'pajjiżna fi saħansitra se jittellgħu l-qorti ex-Prim Ministru, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali attwali ta' pajjiżna u bosta ex-ministri fin-nuqqas tiegħu peress illi Angelo Gafà abdika minn dik ir-responsabilità kien nkunu aħna s-soċjetà ċivili illi naqdu dan ir-rwol biex ma ħallux il-Joseph Muscat iħawwat l-imħuħ. Joseph Muscat ġi hawnhekk 3 ġimgħat ilu. Waqt il-konferenza semmew ukoll 8 punti ta' interess li ħarġu mill-inkjesta Vitals. Fosthom li dawk involuti f'dan ir-reat serqu l-flus anke minn fuq il-kura tal-kanċer, kif hemm persuni akkużati li tradew il-ġurament tal-ħatra tal-uffiċċju tagħhom u kif il-kumpanija Equator kienet il-vit ta' flus lil Muscat, Mizzi u xkembri. L-inkjesta titlob ukoll għal aktar investigazzjonijiet fuq Joseph Muscat, kif ukoll il-konnessjonijiet li kellu Muscat ma' kumpaniji oħra.